B'sens ta' nostalġija, iżda b'entużjażmu għall-futur, l-istazzjon One Radio qed jiċċelebra 22 sena minn mindu beda jxandar. One Radio beda biex jibqa' u naħseb daw 22 sena sarfu fi storja ta' suċċess għaliex konna dejjem qrib in-nies u smajna min-nies u definittivament konna punt ta' referenza fl-informazzjoni, fl-aħbarijiet, fi programmi kulturali, imma wkoll fi programmi ta' divertiment. One Radio jaf il-bidu tiegħu fil-festa ta' San Gaetano tas-sena 1991 bl-ewwel diska li ndaqqet kienet Nothing's Gonna Stop Us Now. Ma jonqos li f'dan il-moment wieħed jibda jiftakar fin-nies li ħadmu f'dan l-istazzjon. Jiena nirringrazzja għal dak kollha illi kienu fit-tmexxija ta' dan l-istazzjon, m'hemmx dubju fuq dimnet ħabib tiegħi Rejat Soppardi, imma wkoll nirringrazzja għal dak kollha illi matul is-snin irreklamaw magħna biex bqajna għaddejjin u fuq kollox u l-aktar li semmija leali illi kieku ma kienx għalihom One Radio ma jibqax l-istazzjon li hu. Fit-22 sena li ilu miftuħ dan l-istazzjon, Rejat Soppardi dejjem okkupa il-kariga ta' kap tal-programmi. Kif qal sieħbi ċ-chairman, 22 sin ilu bdejna b'mod umli ħafna. Kenna ideat li rridu nfasslu programmi biex nilħu l-kulħadd. 22 sena wara, nemmen li għandna ħafna fejn nistgħu nagħtu kontribut b'nies ġodda, b'idejat ġodda fejn ma nkunu nostalġiċi, rridu naraw il-qudiem fejn nkomplu nikbru. One Radio dejjem kien hemm biex ixandar l-aktar avvenimenti importanti fil-pajjiż, fosthom kunċerti, kummentarji sportivi, elezzjonijiet politiċi u anke avvenimenti ta' dieqa fosthom bħal ta' żmien sena, il-funeral u l-aħħar tislima tal-Perit Dominkov. L-istazzjon dejjem ħassib li jraw hemm żgħażagħ ġodda sa mit-tfulja tagħhom fix-xandir, dan permezz tat-tim Qawsalla. It-tim Qawsalla fih dan One qed jagħti opportunitajiet li żgħażagħ sabiex jitrawmu fix-xandir permezz ta' diversi taħriġ fosthom il-kollegamenti li nagħmlu hawnhekk fil-festi kif ukoll programmi fuq ir-radio. Qed ikollna diversi esperjenzi għal dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jkomplu il-karriera tagħhom fuq ix-xandir. One Radio li fil-passat kien jismu Radio Super One dejjem ħassib li jagħmel programmi għall-familja kollha. Il-karriera ta' ħafna personalitajiet rat il-bidu tagħha fuq ir-radju tal-Partit Laburista li dejjem ta' importanza ewlenija li tal-ġdid f'ħafna oqsma tal-ispettaklu, xandir u anke ġurnaliżmu.